بارتنا فليمكن مولاي كلمتك مقدسة فالب وحدانينا بالجسم تبنك ماي فينم المحبة فينم إلهنا امتمارين تولي امين تشكيل. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għamil l-imwiet l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. Ħoti sejrin iċċelebraw dil-Ewkaristija, nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru u min naħa tiegħi sejra tkun sejra tkun għar-Ruħ Filippa Katania. Biex inkunu deni bikun jistħoq ilna jew nitolbu l-Mulej jaħfrilna nuqqasijiet minn tagħna. Inti sliem veru tagħna, Mulej ħnina. Inti l-ħaruf tagħna tal-għejd li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Inti lena dejjima tagħna, Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti rfajt il-bniedem mill-waqa' tiegħu u għollejtu għad-dinjità aqwa minn dik li kellu fil-bidu. Ftakar f'dan il-misteru kbir tal-ħnina tiegħek u lil dawk li jogħġbok iġġeddidhom bis-sagrament tal-Magħmudija ibqa' ħarsilhom id-doni tal-grazzja u tal-barka tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Miktub tal-Atti tal-Apostli. Pawlu u sħabu telqu bil-baħar minn Pafos u waslu Perge fil-Panfilja. Hawn ġwanni ħallihom u reġa' lura lejn Ġerusalemm. Minn Perge baqgħu sejrin sa ma waslu f'Antjokja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. Wara l-qari mill-liġi u l-profeti, il-kapijiet tas-sinagoga bagħtu jgħidulhom: l-aħwa, jekk xi wieħed minnkom irid jgħid kelmtejn ta' tħeġġiġ lill-poplu, tkellmu. Għalhekk Pawlu għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla isimgħuni. Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel lil missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'ard barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' driegħu. Għal madwar 40 sena stabar bihom fid-deżert. Meta mbagħad xejjen 7 popli fl-art tal-Kanan tom din l-art pwirt għalihom. Dan kollu ħa xi 450 sena. Imbagħad tom l-imħalfin sa żmien il-profeta Samwel. Wara dan talbu li jkollhom sultan u Alla tom lil Sawl bin Kis, raġel mit-tribu ta' Benjamin, li dam 40 sena. Meta mbagħad neħħa lil Sawl qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li jitrid jien. Min nisel ta' David Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu.
Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar ma'mudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw, warajja ġej wieħed li jiena anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġleh. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni, f'kull żmien ixandar fommi l-fedeltà tiegħek għax jiena qed tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Sibt il-David għaddej tiegħi biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu, tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijej. Alleluja, alleluja, alleluja. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi, bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu u isejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara li ħaslilhom saqajhom, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew, tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jien m'inhiex ngħid għalikom ilkoll għax jien naf x'nies għażilt, imma għandha sseħħ l-Iskrittura li tgħid min kell il-ħobbs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri biex meta jiġri temmnu li jiena hu. Tassew, tassew ngħidilkom min jilqa' lil min nibgħat jien ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Mena inkomplu siltiet meħudin mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-ktieb tal-Atti tal-Apostli huwa l-ktieb tal-istorja tal-ewwel żminijiet tal-Knisja. Difatti jiġi wara l-Vanġeli. U llum għandna ġrajja interessanti ħafna meta Pawlu waslu f'post it-Turkija jismu Antiochja ta' Pisidja, it-Turkija. Antakja llum, Antakja. Kien is-Sibt, il-Lut, u daħal fis-sinagoga, il-Knisja tal-Lut, is-sinagoga. Dan ix-xogħol għadu jsir il-Lut nhar ta' Sibt imorru fis-sinagoga. Hemmhekk jaqraw siltiet mill-Antik Testament, ma ninsewx il-Lut, l-Antik Testament, l-ewwel silta mill-ktieb tal-Liġi, it-Toraħ, imbagħad silta mill-Profeti. Imbagħad wara bħalna preċiż, bħalma qed nagħmel jien preċiż, aħna minn għandhom ikkupjajna, ara wara l-qari taqra kemm hu preċiż tal-Liġi u tal-Profeti, jiġifieri l-iqraw silta mill-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura jdu t-Torah, il-Liġi. U silta minn xi profeta, il-kapijiet qalu min irid
jagħmel il-pretka, preċis l-omelija. L-aħwa, jekk xi ħadd minnkom irid jgħid kelmtejn, ara, preċis. Imma kelmtejn interessanti ta' tħeġġeġ, biex nżommukom fil-fidi tal-Antik Testament ta' Alla, poplu li jemmen f'Alla. Sewwa, kelmtejn ta' tħeġġeġ lill-poplu, ejja tkellmu. U Pawlu għamel sinjal bidu, għal-kam u sabiħ, kam għaw dettalji sbieħ, ta' maħrab, għaddejjien. Ara, għamel sinjal bidu, niġi jien nitkellem, u beda jitkellem. Bil-lugdi, Pawlu kell-lugdi, minn Tarsu ta' Ċiliċja, dak li kienu għedin jisemuħ Lut, is-sinagoga, nar ta' Sibt. U beda jitkellem Pawlu u fakkarhom u jgħidilhom li huma poplu magħżul, Alla għażel il-poplu, ħarġhom mill-Eġittu mhux lilhom il-bużnannijiet tagħhom. Qed ifakkarhom mill-Eġittu, u dan għamlu għax huwa Alla bil-qawwa ta' driju, dik hija espressjoni tfisser Alla għandu l-qawwa, bil-qawwa ta' driju, bil-qawwa ta' idu, għax għamel ħafna mirakli u sinjali. Batilhom il-manna, batilhom is-summien, minn blata qibsa ħareġ gelgu l-kbir ta' ilma bil-qawwa ta' driju. U għallhom, ara kemm sabiħa. U 40 sena ta' għal 40 sena mhux ċajta. Imbagħad kompla jgħidilhom Pawlu, għal kemm kien bravu Pawlu ta' jaf l-Antik Testament. Għallhom imbagħad x'kien tħalltu fl-arti mweda, bagħtilkom min imexxikom l-ewwel l-imħalfejn, mħalfin mhux bħal imħalfin tagħna ta'. Dan kienu irġiel u anke nisa, il-mulej kien jinqeda bihom għal ċertu perjodu ta' snin. Pereżempju, Sansun kien jgħid mill-imħalfejn, Otoniel ieħor, anke nisa, Debora u Barak, imħalfejn. Bagħtilkom il-ħalfejn, il-profeta Samuel, imbagħad isemmilhom l-aqwa wieħed il-David. Waqafnaw illum, il-David illi għaw kelma sabiħa fuq David minkejja li kien bniedem li dineb, imma Alla qal sibt lil David bin Ġesse, it-tifel ta' Ġesse, għax missieru kien jismu Ġesse, misser David, raġel skont qalbi. Dan l-iskrittura Alla taf qed jgħidha din id-diskors biex jien. Sibt lil David raġel veru li kiser il-liġi dineb, għax kulħadd jikser il-liġi, kulħadd bniedem, kulħadd fraġili. Imma għaw il-kbir, għaw nidem induna l-żbalja u għamel indiema qawwija ħafna u stess ħalla miktub wara li kont inxarrab l-imħadet tiegħi bid-dmuħ għax offendejt lill-Alla li tant ħabbni. Għalhekk imbagħad din l-espressjoni miktuba wara David sibt il-David bin Ġesse skont raġel skont qalbi. Ħuti li qegħdin disimgħuni hawnhekk u dawk li qegħdin jisimgħuni u jarawna. Ejjew nagħmlu bħal David, ejjew nibqgħu nħarsu, ejjew nafdaw dejjem iktar fil-mulej. Fraġli ninkisru
Għalhekk il-Pietru qallu waħfer wader u insa dejjem, imma l-pass ta' bidla irridu nagħmluh. U Alla ikompli jenna bħalma għamel ma' David il-profeta il-kbir. Inqumu bil-wifqa. Nofru it-talb tagħna lill-Alla missierna li batilna lill-Ibnu għal movimenti jinsara li jimpenjaw ruħhom fil-katakezi fiħdan il-poplu tiegħek nitolbu. Għal mexxejja tal-ġnus biex fil-qadi ta' dmirijietom lejn il-bnedmin jilqgħu il-Kristu nitolbu. Għal dawk li jduru bil-morda u għal morda infushom biex jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira nitolbu. Għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa u għall-erwieħ tal-purgatorju biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. U Alla missier bil-qawwa tal-Ewkaristija li sejrin iċċelebraw għatina li naħdmu għas-salvazzjoni tal-bnedmin bi Kristu Sidna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfaw qlubna l-fuq, niġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib temm is-sakrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għaddis. Ismewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek.
Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibatiħ għal-ħobs radd il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddejja tiegħek Filippa Katania, daħħallhom fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, il-paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf talla.
danu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja u tagħna ħen aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Iżda jgħid kelma waħda. Dem ta' Kristu. بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك هنرسو قديمو بالفرح تم أفعالنا هنانو أن يجديد للسيد السماء والأرض الله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك يفرغوا المنتاني يفرغوا السجار كلها يفرغوا الأرض والسماء بالكبر الملك لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك يسبحوا للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبحوا الكويكب بالفيوري تالميدين لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك هنانو فوق الأربع بسبت الأواتيو هنفروا القبر تالا ملكا تالين لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالو للملك Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, nitolbu, u Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-Eid, wimla il-ruħna bil-qawwa tal-ikel li jisalvana bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu l-Madonna slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija bi grazzi mni għal-mulej miegħek, imberkendi fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Madonna tapini sultana tal-familja, il-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Mari, kemmi doħleju dak ismek. Toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna dita mali ta' qalb jatik. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien l-om ta' min ħalqek. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.